F'diskors isteriku ieħor fl-istamperija tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija sejjaħ lil kull min mhux qiegħed jagħti sostenn lill-Partit Nazzjonalista bħala korrott. Huwa korrott min ma joħroġ biex jagħmel dil-ġlieda magħna. Tul id-diskors tiegħu Delija ikkritika wkoll il-ħidma tal-Gvern għal azzjoni pożittiva biex tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-ħajja pubblika. Taħt l-iktar gvern li jgħid li huwa femminista, l-affarijiet sejrin għall-ar u sejrin għall-ar ħafna. Minkejja l-istħarriġ tal-ġurnal Malta Today ikkonferma li l-pjan tal-Gvern intlaqa mill-faxex kollha tas-soċjetà, bl-iktar mod surreali Delija qal li din mixejn qajra l-ingann. Retorika tal-Gvern illum il-ġurnata mija xejn ħlif ingann, mija xejn ħlif marketing fażull. Wara li s-sena l-oħra Adrian Delija qasam il-grupp parlamentari meta vvota kontra l-liġi tal-vjolenza domestika li ħarxet il-pieni fil-konfront tal-aggressuri, huwa iddikjara li jemmen fin-nisa Maltin u Għawċin. Aħna il-partit li nemnu fin-nisa Maltin u Għawċin. Delija tkellem ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Minkejja li l-ġimgħa l-oħra tħabbar investiment ta' €900,000 u li bħalissa qed jinbnew numru ta' binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali, Delija qal li f'dan l-aspett ma sar xejn. Proġett wieħed li huwa wieħed f'6 snin ma sarx. Sabiex jikkuntenta l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Delija tkellem ukoll dwar id-demokrazija ta' pajjiżna. Għalkemm saret ħidma kbira sabiex tkompli tissaħħaħ id-demokrazija u l-poplu Malti għandu l-akbar fiduċja fl-istituzzjonijiet fost il-pajjiżi Ewropej, Delija qal li s-sistema demokratika ta' pajjiżna ikkrollat. Ikkrollat is-sistema tad-demokrazija f'pajjiżna. Delija rrefera wkoll għal qasma interna fil-partit u senaw 6 xhur wara li ħadd tmexxija qal li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jingħaqad. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jingħaqad. U l-għada li esponent ieħor nazzjonalist qal li l-Partit Nazzjonalista qed jereq u staqsa jekk postu għadux fil-Partit Nazzjonalista, Delija kompla bl-attakk fuq il-fazzjoni ta' Busuttil. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jibqa' partit tal-ftehim. Fi stqarrija il-Partit Laburista qal li bil-kliem Adrian Delija qal ħafna dwar l-ugwaljanza. Madanakollu l-istess bniedem li vota kontra żwieġ indaqs issa għandu responsabbiltà fi prova oħra importanti, il-miżuri pożittivi li se jipproponi l-Gvern għal parteċipazzjoni akbar ta' nisa fil-ħajja pubblika. Jekk jerġa' jsib skuża biex ikun kontra, il-kliem ta' Delija ikun dak biss, sempliċement kliem, temm jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.